F'din il-leġislatura l-ġdida, il-Parlament Malti se jkollu numru tuċuħ ġodda. Numru li jista' jiżdied wara li jsiru l-elezzjonijiet każwali biex ikunu eletti deputati oħra minflok dawk li telgħu f'żewġ distretti u allura jċedu wieħed minnhom. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef spjega l-proċess li adotta l-Partit Laburista f'dawn is-sitwazzjonijiet. Dik id-deċiżjoni tal-ima distrett jiġi ċedut mhijiex tal-kandidat li jkun telgħu fuq żewġ distretti imma tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Propju l-ewwel laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista wara kull elezzjoni ġenerali tkun konġunta mal-grupp parlamentari fejn b'vot sigriet jiġi deċiż liema distretti ħajkunu qegħdin jiġu ċeduti. Min hemm jiskatta l-proċess elettorali li wassal biex ikun hemm il-kompożizzjoni tal-grupp parlamentari kollu tal-Partit Laburista finalizzat u konkluż skont l-andament tal-voti bi proċess regolat mill-Kummissjoni Elettorali ta' pajjiżna. Il-kandidati Laburisti li ġew eletti fuq żewġ distretti huma 7: Joseph Muscat, Halina Dalli, Chris Fern, Silvio Xkembri, Edward Xikluna, Michael Falzon u Evarist Bartolo. Il-President tal-Partit Laburista kellu wkoll dan il-messaġġ għal poplu Malti Wawċi, irrispettivament mill-liema distrett ġejjin. Jekk ma nsemmi l-ħadd, jekk jiena ġejt elett fuq l-14 u 15 distrett u jiġi ċedut il-15 distrett, mhuwiex disprezz jew disrispett lejn il-residenti ċittadini ta' dak id-distrett, imma hija parti mill-proċedura elettorali li tisseħħ u fl-aħħar mill-aħħar imbagħad sta għal dak il-persuna eletta fuq żewġ distretti m'għandix dubju li jkomplu l-ħidma tagħhom fuq iż-żewġ distretti li jkunu tagħhom il-fiduċja flimkien mal-grupp parlamentari kollu.